Skont statistika li ħarġet riċentement dwar is-saħħa tal-irġiel f'Malta instab li fost l-irġiel Maltin ta' kull sena ikonna medja ta' bejn 15 u 20 każ ġdid ta' kanċer tat-testikoli. Minn dawn il-każijiet, wieħed jew tnejn huma fatali. Huma biss terz tal-irġiel Maltin li jagħmlu eżami regolari tat-testikoli. 98% tal-irġiel Maltin jixtiequ li jkunu jafu aktar dwar kif jeżaminaw lilhom infushom. Kull sena f'Malta ikonna madwar 200 każ ġdid ta' kanċer tal-prostata. Kull sena imutu madwar 40 pazjent kaġun tal-kanċer tal-prostata. F'Malta, 80% ta' dawk li jkommettu suwiċidju huma irġiel. Dawn l-aħħar snin, waqt ix-xahar ta' Novembru, qed issir kampanja biex titqajjem aktar kuxjenza dwar il-ħarsien tas-saħħa fl-irġiel. Speċjalment għarfien aktar dwar is-saħħa mentali kif ukoll dwar il-kanċer tal-prostata u tat-testikoli. Il-kampanja bl-isem ta' Movember għandha għan wieħed li jitnaqqas in-numru tal-irġiel li imutu ta' età żgħira kawża tal-kanċer jew suwiċidju. Inizjattiva ħelwa li ssir hi li irġiel li bejnietom jissejħu Movember Brothers, Mo Bros fil-qasir, ikunu mħeġġa ikabru il-mustaċċi. Ġest sempliċi blan li jinġabru fondi u titqajjem kuxjenza u għarfien dwar is-saħħa tal-irġiel. Il-kampanja Movember bdiet f'Melbourne fl-Awstralja fl-2003 meta xi ħbieb madwar 30 ruħ ridu jerġgħu jġibu lura moda ġdida dik li tkabbar il-mustaċċi. Dik is-sena ħadu sehem madwar 30 ruħ biss. L-inizjattiva tant qajmet interess li s-sena ta' wara 4 mill-membri oriġinali ftehmu li flimkien jużaw din l-inizjattiva biex mhux biss qajmu kuxjenza fuq il-kanċer tal-prostata imma wkoll jinġabru fondi. U b'hekk twildet il-kampanja Movember. Il-moviment Movember qed jgħin biex ma' gruppi oħra jinbidel il-mod kif inħarsu lejn is-saħħa mentali tal-irġiel. Is-soċjetà tal-lum tpinġi lir-raġel bħala xi ħadd li m'għandu bżonn lil ħadd u li waħdu kapaċi jegħleb kull ostaklu jew intob fil-ħajja. Imma ir-realtà hi differenti. L-irġiel ukoll għandhom bżonn ħbiberiji, għoża u imħabba li jaqsmu qalbhom ma' xi ħadd u jsibu wens u sapport speċjalment f'dawk il-mumenti diffiċli tal-ħajja. Mill-2006 il-hawn il-Moviment Movember iffinanzja aktar minn 135 inizjattivi ġodda favur is-saħħa mentali tal-irġiel, il-prevenzjoni tas-suwiċidju u aktar kuxjenza u riċerka fuq il-kanċer tal-prostata u tat-testikoli. Waqt ix-xahar ta' Novembru għejn u ħeġġeġ lill-oħrajn jieħdu sehem f'inizjattivi organizzati mill-Moviment Movember. B'hekk int ukoll tkun qed tgħin biex tiffinanzja r-riċerka tal-kanċer tal-prostata u t-testikoli, kif ukoll biex titqajjem aktar kuxjenza dwar is-saħħa mentali u l-prevenzjoni tas-suwiċidju fost l-irġiel.
Movember, inizjattiva li qed tgħin biex tinbidel il-mod kif inħarsu lejn is-saħħa fl-irġiel.